Wara li s-sena li għaddiet ġiet varata l-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni sas-sena 2030, il-Ministeru tal-Edukazzjoni qed ikompli jaħdem biex aktar studenti jkomplu jsaħħu l-edukazzjoni u t-taħriġ bi programmi f'diversi istituzzjonijiet edukattivi. Statistika miġbura mill-Eurostat turi li fl-2005 l-att ta' studenti li ma komplewx bl-edukazzjoni u t-taħriġ fl-etajiet ta' bejn 18 u 24 sena kien ta' 33%. Fis-sena 2012 il-persentaġġ kien ta' 18.1% u s-sena li għaddiet naqas bi kważi bin-nofs għal 9.6%, jiġifieri 0.3 punti perċentwali biss il-bogħod meta mqabbel mal-medja Ewropea u ferm aħjar minn pajjiżi oħra Ewropej fosthom l-Italja, Spanja, l-Ġermanja u d-Danimarka. TVM News tkellem ma' Dr. Pamela Marie Spiteri, direttur fil-Ministeru tal-Edukazzjoni, u staqsa għala l-istudenti ma jkomplux bl-istudji. Jista' jkunu raġunijiet soċjali, raġunijiet finanzjari, biżibilju ta' raġunijiet. In-numri qed ikomplu jiżlu l-ewwel nies narġa' ngħid għax kien hemm pjan infassal ċar fil-fatti ġiet imnedija l-istrateġija ta' tluq bikri mill-edukazzjoni u taħriġ fil-2023. Fejdin enfasizzat ħafna għall-ewwel darba il-prevenzjoni. Skont l-Istrateġija Nazzjonali l-Edukazzjoni sas-sena 2030 il-mira hi li l-persentaġġ ta' studenti li jitilqu minn fuq il-bank tal-iskola fi stadju bikri jonqos għal 9% li jfisser li 5 snin il-bogħod mill-għeluq tal-istrateġija Malta qiegħda biss inqas minn 1% il-bogħod minn din il-mira. Wieħed mill-programmi fih dan l-istrateġija li jissejjaħ Family Schooling Program beda jitħaddem minn Ottubru li għadda u qed jiġu mejjuna mal-500 familja ta' studenti minn 10 skejjel. Il-modell jaħdem billi inti għandek persuna li qed tiġi trained f'dan il-qasam billi tkun preżenti fl-iskola fl-diversi skejjel li jkun hemm u taħdem dirett mal-ġenituri u l-familji ma' servizzi ta' servizz pubbliku u tara x'hemm bżonn. Dr. Spiteri qalet li fix-xhur li ġejjin se tiftaħ l-iskola ta' Snajja fl-Emkast li wkoll hija parti integrali mill-istrateġija biex aktar studenti jitħajru jsaħħu t-taħriġ tagħhom anki f'diversi snajja u bekk jiżdiedu aktar l-opportunitajiet biex ħadd ma jaqa' lura.